U magħna llum għandna lil Raiden Mizzi li huwa żagħżugħ involut b'mod attiv ħafna f'dak li huwa daq tal-qniepen mhux biss f'Malta imma wkoll f'Għawdex għandu miegħu wkoll grupp ta' żgħażagħ oħrajn illi jenuh f'dan il-qasam tant importanti li aħna xi drabi neħdu ftit for granted kif ngħidu bl-Ingliż. Raiden, insellimlek. Hello, nixin nsellem lilek Daniel, l-residenti kollha u semmija kollha ta' Nadur. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-kappellan, il-kavallier li hu sib il-parroċċ ta' Nadur għax hemmhekk fil-fatt anke jiena ġejt indoq il-qnieben u anke kont irrekordjajt il-qnieben fil-festa ta' Nadur tas-sena l-oħra. Tajjeb, insellmu lilek Raiden, ħanibdew forsi b'mistoqsija xi ftit fundamentali. Id-daq tal-qniepen fil-passat, fejn ma kienux jeżistu social media, fejn ma kienx jeżisti gazzetti, televiżjoni, fejn forsi kienu l-unika mezz ta' kif in-nies setgħu jimmarkaw xi aħbar jew jimmarkaw xi emozzjoni ta' ferħ jew ta' dwejja. Xi tgħidilna dwar dan? Dak iż-żminijiet in-nies kienu tipikament jgħixu in-negozji tagħhom fl-għelieqi. Pereżempju nista' nsemmi Esquart kienu jdoq 17 it-tokk tal-arloġġ għax kienu jgħidu li l-mara tad-dar kienet tipprepara l-ikel għall ta' nofsinhar. Nixtieq insemmu pereżempju l-libra li kienet tindaq nhar ta' ġimgħa fit-tlieta biex nirringrazzjaw il-mulej li kellna ġimgħa għaddejja mod normali. Kienet tindaq ukoll u llum għadhom jindaqgħu ta' però ħafna mill-parroċċi nqataw mod tal-ħamis, dik li jgħidulha mod tal-Ewkaristija, ġifieri biex infakru illi wara l-qoddiesa tal-nhar ta' ħamis kienet tindaq mogħta biex infakru l-aħħar ċena li kien għamel Sidna Ġesu Kristu. Ovvjament, ħaġa interessanti wkoll fi żmien l-antik missirietna kienu jitilgħu jdoqgħu l-qnieben tal-Knisja minħabba pereżempju li kienet tagħmel maltempata u dak iż-żminijiet in-nies permess li kienu jibżgħu mill-maltemp kienu jemmnu li bid-daq tal-qnieben kienu bil-blas tagħhom kien forsi bit-tama li jiftaħ is-sħab u kienet jaqa' fix-xita. Nista' nsemmi wkoll pereżempju id-daq ta' Transtu. Dak iż-żminijiet kien ikun iktar b'saħħtu d-daq ta' Transtu, meta ngħid Transtu jfisser pereżempju meta jmut papa, assis, soru jew kappellan jew aċċepriet. Ġeneralment tindaq libra bid-differenza pereżempju kienet tindaq l-agonija, jiġifieri tibda bil-qampina kbira, tibda bil-mod tressa it-tok sa mbagħad tmewwet it-tok u mbagħad wara tindaq dak li jsejħulu ir-rebekkin. Issa, pereżempju nista' nsemmi fil-Knisja ta' San Pawl, il-Belt. Kien jaqbdu t-tnejn il-kbar, pereżempju kien jaqbdu 5 u 5 u jersu lejn xulxin u mbagħad dawk jippruvaw jifgawhom u sa frattant jimewtu t-tok tagħhom u mbagħad wara tindaq il-libra. Raiden, forsi dan kollu li qegħdin insemmuha verament interessanti, imma fid-dinja tal-lum dawn l-affarijiet inbidlu xi ftit l-istess tokki li kienu jintużaw fil-passat għadhom jintużaw fil-ġurnata tal-lum jew kien hemm xi tibdil partikolari? Fil-fatt għadu jindaq kollox bħal ma kien qabel. Fil-fatt irrid ngħid li kien hemm ċertu daq li inqata' pereżempju kif kont qed ngħid il-libra tat-tlieta ta' nhar ta' ġimgħa mill-mota tal-ħamis u funerali kienet tindaq il-libra llum ma tantx għadek tismagħhom dawn l-affarijiet. Ifhimni għadhom jintużaw dawn l-affarijiet, ifhimni fil-fatt anke fil-proġett tiegħi xi kultant anke l-daqqa ta' qnieben, mod speċjali meta jkun għadhom żgħar, jiena nispjegalhom kif jindaqqu l-qnieben, kif huwa pereżempju l-sistema awċija li meta toħroġ il-vara pereżempju San Pietru San Pawl tindaq il-qampina kbira wieħedha sa ma jindaq l-innu. Eżattament, u naħseb li din kienet il-mistoqsija li se nsaqsik issa. Fil-festa partikolari, pereżempju fl-Imnarja, x'tip ta' daq ta' qniepen għandna nisimgħu minn lejlieta sa nara? Mela, bażikament id-daq tal-qniepen tindaq dik li jgħidula 3 moti, issa daw 3 moti jindaqqu biex inti probament 3, però n-natur jagħmlu waħda biex jħabbru l-quddiesa tat-Tedew. Issa, jindaq is-sanktu bit-tieni u l-kbira u mbagħad wara tindaq il-mota tat-Tedew. Ġeneralment it-Tedew ma jkunx iktar minn 7 minuti. U mbagħad f'nofsinhar lejliet il-festa jindaqqu l-4 moti minn nofsinhar sas-sija. Issa mota hija
tibda bil-qampina żgħira, it-tielet, ir-raba' u l-kbira. Għandek 4 moti ta' kwartiet. Mbagħad fil-għaxija jerġgħu jindaqqu 4 moti oħra, din id-darba ikunu bit-tokki. Issa, meta ngħid bit-tokki, ifissax ġejja funzjoni. Imbagħad tibda mota ta' translazzjoni solenni li l-purċissjoni ta' translazzjoni titlaq mill-parroċċja għall-kappella ta' Għadda Ġesu u mbagħad lura għall-parroċċja hemmhekk tindaq mota bil-kbira għaż-żgħira. Mbagħad jista' jagħti l-każ illi jindaq anke l-Magnificat da skont mbagħad kif jgħidilna l-ħabib tagħna l-kavallier għax huwa jew anke s-sakristan. Mbagħad jekk forsi jista' jkun hemm qudies oħra, kapaċi anke jindaq is-Santu bir-raba' u l-kbira, u mbagħad wara ġeneralment tindaq mota żgħira biex inħabbru għal għada. Jiena ovvjament tal-opinjoni illi jindaqqu 4 moti wara l-funzjoni tal-lejliet il-festa biex inti tħabbar għall-qudiesa pontifikali tal-għada filgħodu. Issa, jum il-festa. Ġeneralment fil-għodu kmieni jindaqqu t-tokki tal-Pater Noster fis-sitta ta' filgħodu. Dawn huma tokki li jindaqqu qabel l-ewwel qudiesa. Jkun ġeneralment ikunu xi 6 tokki jew 9 tokki, dak ġeneralment jdoqqhom is-sakristan. Effettwalment qisu ħabta ta' 8 u nofs jindaqqu l-4 moti ta' qabel qudiesa pontifikali. Mal-qudiesa pontifikali mbagħad jindaqqu t-tokki tal-paniċirku biex inti tħabbar illi l-isqof jagħmel il-priedka tiegħu tradizzjonali waqt il-qudiesa tradizzjonali tal-festa. Mbagħad wara l-priedka jkun hemm it-tant Ewkaristiku. Waqt il-konsagrazzjoni, naturalment. U waqt il-konsagrazzjoni tal-Knisja, żgħar proset. Hemmhekk mbagħad jerġa' jindaq is-Sanctus Solenni. Hemmhekk ovvjament tindaq bil-żewġ tiqniebel il-bar. Issa, mbagħad f'nofsinhar jindaqqu l-4 moti minn nofsinhar sassija. Fil-għaxija jindaqqu 4 moti, dejjem ikunu għal-ħattib tal-5, sa ma jerġa' jibda t-tieni jasar solenni. Ovvjament, skont kif jgħidilna s-sakristan indoqqu l-Magnificat jew le, mbagħad ħajasal mument importanti fejn xi tibda ħieġa l-proċessjoni mill-ewwel standard sal-wara sa tkun forċina qudiem il-Knisja tindaq il-qampina l-kbira weħeda propja għax dik hija tradizzjoni Awċija. Imbagħad ikun hemm l-innu u mbagħad mal-innu l-kbir u mbagħad tibda mota bil-kbira għaż-żgħir. Ovvjament xi jibdew il-qniebel ovvjament tibda l-kaxxa infernali. U mbagħad il-proċessjoni tibqa' għaddejja sakemm il-vara ma tibqax tidher mill-Knisja. Imbagħad suppost fidħul il-proċessjoni tindaq il-qampina l-kbira biss. Hija tradizzjoni Awċija li aħna l-Maltin dik ma ndoqqux. Aħna l-Maltin fil-tħul il-proċessjoni ndoqqu l-qnieban kollha. Fil-Gżira Awċija meta jien għamilt ix-xogħol tiegħi ta' recording tindaq il-qampina kbira biss sakemm tidħol il-vara ġeneralment tkun forċina sal-Knisja. Issa hemm parroċċji oħra ġew Gżira Awċija li wara l-innu iċ-ċeremonja ta' dħul tibqa' terġa' tindaq il-qampina kbira biss sakemm tidħol fil-Knisja. Wara dik imbagħad jibdew tindaq il-barka sakramentali. Biex ukoll insemmi wkoll il-barka sakramentali wkoll issir lejliet il-festa wara l-għasa. Issa, il-barka sakramentali xin jesponi u jgħid il-Oremus hemmhekk jindaqqu 3 tokki bil-qampina kbira. X'inhu mbagħad il-kappillan jew il-qassis jew l-ispera hemmhekk jindaqqu l-qnieban kollha. Fil-fatt il-barka ma ddumx iktar minn minuta 45 sekonda għal-minuta. Eżattament, u naħseb li dik hija l-aħħar mota, l-aħħar parti tal-festa li mbagħad tikkompli. Raiden, miegħek inti għandek grupp ta' żgħażagħ u anke adolescenti li jenu fosthom irid insemmih lil Matthew Xwireb għaliex kienu li eżattament kienu li ħadem ħafna biex din l-intervista ssir. Taħseb illi għaw futur għad-daq tal-qniepen għaw min għadu jdoqqhom għaw wisa għalihom? Jiena li nista' ngħid jiena bħala person YouTuber matul din il-pandemija tal-COVID-19 għamilt daqsxejn ta' riċerka jiena u skont il-views li kelli matul meta jkun hemm l-ewwel restrizzjonijiet, in-nies raw iktar il-materjal tiegħi fil-videos bżieda ta' 32% tal-udjenza. Ifisser illi u anke jiena stess u anke sħabi stess qegħdin anke jesperjenzaw illi kien hemm li hemm ammont iktar ta' nies illi jixtiequ jsiru dilettanti. Ġifieri mhux tal-qniepen biss anke pereżempju tal-armar, tal-banda, tan-nar. Però jiena nemmen iva li hemm futur sabiħ ħafna
fid-daq tal-qnieben. Ovvjament, kieku ma kontx jiena biex għamilt dal-proġett ta' recordings ta' qnieben u nixtieq anke ngħid li anke huma arkivjati fl-Arkivju Nazzjonali ta' Malta. Raiden, fuq din kont se nsaqsik ukoll. Inti għamilt proġett li huwa essenzjali ħafna li forsi ftit jafu bih li ġbart ħafna daq tal-qnieben u moti għal skop ta' arkivjar u dan jista' jibqa' l-ġenerazzjonijiet futuri x'vera. Proset. Fil-fatt niftakar kont jgħat indoq ximkien u mbagħad ikkuntattjani l-arkivista Leonard Kallus. Naw nixtieq nsallimlu flimkien ma' Chairman Charles Farrugia tal-Arkivju Nazzjonali xi nsellimlu wkoll illi bis-saħħa tagħhom kważi maġġoranza kbira ta' materjal qegħdin anke arkivjati fl-Arkivju Nazzjonali. Issa fil-fatt mis-sena l-oħra għamilt proġett kbir ħafna fejn irrekordiet u filmjaj bil-proċessjonijiet, bil-videos tal-armar, ħafna materjal. Is-sena d-dieħla mhux probabbli jew anke dis-sena se jkunu anke arkivjati fl-Arkivju Nazzjonali. Ifisser għal-filmati li kont jiena għamilt fil-festi għawċin tas-sena l-oħra, inkluż in-nadur waħda minnhom fil-festa ta' San Pietru San Pawl. U aħna Raiden ta' dan ukoll nirringrazzjaw għaliex inti wkoll qed tagħti ċerta kontribut anke lin-nadur b'dan kollu u nimmaġina li dan se joħodlok ukoll ħafna aktar xogħol fil-futur. Raiden, forsi aħna wasalna lejn tmiem ta' din l-intervistax qegħdin nagħmlu ftit ta' irkejjen żgħar bħal dawn ma' diversi aspetti tal-festa. Xi tkun l-aħħar kelma tiegħek għal dawk li qed jisimgħuna f'jum il-festa tal-Imnarja? Mela, jiena r-residenti ta' Tanatur ħafna minnhom nafhom, nies qalbhom tajba ħafna, nies tħolin ħafna. Jiena xi xejn ma ngħidilhom illi jekk tisimgħu il-qampina ftakru li hemmhekk hemm nies li qegħdin jidoqqu ħafna miż-żgħażagħ tal-lum kulħadd imur il-baħar, kulħadd imur pereżempju splash and fun, kulħadd imur xi fletti biex jistgħu naqra. Aħna għad-dilettanti ta' qniebel ukoll irridu nagħmlu dak is-sakrifiċċju b'dik ix-xemp, dik is-sħana, irridu nitilgħu ndoqqu l-qniebel mil-filgħodu kmieni fit-tmiem ta' filgħodu f'nofsinhar ma' kasa ta' filgħaxija. Sakemm titolbu proċessjoni ovvjament xi jkunu xi 11 fil-fatt. Kemm nista' jkun nitlob ir-residenti biex jitolbu għalina ħalli nkomplu nkatru dan id-delizzi. Raiden, nirringrazzjawk ħafna u nawguraw lilek ukoll il-festa tajba x'nafu li tkun fostna għal dawn il-ġranet. Grazzi ħafna u gawdi il-festa tal-Imnarja kemm tista'. Min għafni xie nsellem il-residenti kollha ta' Tanadur u grazzi lilek Damien. Grazzi Raiden.